Ir-realtà tan-nies mingħajr saqaf fuq rashom teżisti u dan l-aħħar rajna li kienet qed tiżdied. Kliem Anthony Camilleri, kap eżekuttiv ta' YMCA Homeless li kien mistieden fil-breakfast show ta' Xandir tal-Istat. U għadda dan il-kumment fid-dawl ta' nuqqas ta' statistika ġurnata dwar kemm hemm persuni li jgħixu dan it-tip ta' ħajja. Fil-fatt qal li ċifra li nafu sissa dik ta' 300 persuna mhix dik attwali għax ilha għad ta' snin. Barra minn hekk 17 mill-31 persuna li llum hemm jgħixu fix-shelter tal-YMCA huma barranin. In-nies ta' bla saqaf fuq rashom hija realtà li teżisti, hija realtà li dal-aħħar rajna li kienet qed tiżdied ukoll. Anthony Camilleri semma wħud mill-fatturi li qed waslu lin-nies biex jgħixu barra fosthom li għalkemm ix-xogħol qed jinstab qed tispikka s-sitwazzjoni ta' ħafna ħaddiema li jaqalgħu biss paga minima. Ix-xogħol qed jinstab imma pereżempju naf minimum wage għall-argument. Allora ma jkunux jaffordjaw eżempju jikru ċertu appartamenti. Eżatt, ġifieri hemm ħafna fatturi ma nistgħux nippuntaw subajna u ngħidu isma' il-kerja għolja biss. Rridu nħarsu lejn il-kerja li hija għolja, rridu nħarsu lejn il-fatt li ċertu pereżempju xogħlijiet fejn jidħol is-salarju huwa baxx. Il-kap eżekuttiv tal-YMCA Homeless innota li dini xi ħaġa li ma konniex naraw qabel fost l-oħrajn meta naraw ċirkostanzi ta' 8 persuni li qed jispiċċaw jgħixu f'appartament wieħed żgħir. Mhuwiex biss dak li huwa roofless, jiġifieri dak li qed mingħajr saqaf barra, jew dak li qiegħed f'xi shelter imma għandu saqaf fuq rasu, imma huwa wkoll dik il-persuna li huwa joqgħod għand il-ħbib tiegħu m'għandux fejn joqgħod imma l-ewwel niġi għandek, u mbagħad niġi għandek, u mbagħad immur għand ħadd ieħor. U hawn minn dawn ir-realtajiet ukoll. U hawn realtajiet ukoll fejn familji pereżempju aktar minn 8 persuni qegħdin jgħixu f'dar waħda. U dar illi mhijiex kbira pereżempju, jiġri qed nitkellmu flet appartament żgħir illi hija realtà li teżisti. Għalhekk tenna Anthony Camilleri, il-poplu għandu bżonn ikun edukat aktar dwar kif jitratta lil dawn in-nies. U minnaħa l-oħra għandha tiżdied l-edukazzjoni wkoll lil dawk li jistgħu jispiċċaw jgħixu din il-ħajja minħabba għażliet tagħhom stess.